Aħna nemmnu illi it-tfal u l-istudenti għandhom bżonn l-iskola. U allura aħna għandna nagħmlu minn kollox biex l-iskejjel jiftħu f'Settembru illi ġej. Imma fil-waqt li ngħid illi biex niftħu għandna nagħmlu minn kollox, żgur illi m'għandniex nagħmlu dan akkost ta' kollox. Dan kien il-messaġġ li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet li organizza l-Partit Nazzjonalista dwar l-edukazzjoni u l-ftuħ tal-iskejjel, konferenza li kienet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli u appella għal pjan studjat li jaħseb għal diversi xenarji possibbli fejn fakkar li l-qafas tiegħu kien diġà tlesta xurilu mmoti lil pajjiżna mill-UNICEF. Clyde Puli saħaq li hemm bżonn ta' konsultazzjoni mal-stakeholders, xi ħaġa li sal-bidu ta' din il-ġimgħa kienet għadha ma bdietx. Baqqa xahar, qegħdin tard ħafna, ma f'dan ix-xahar il-Gvern irid jagħmel dak illi ma rnexxilux jagħmel sa issa. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni fakkar li l-Unions tqarru li m'hemmx preparazzjoni u ma nistgħux nidħlu fl-iskejjel b'mod normali, il-kapijiet tal-iskejjel huma mħassba immens u l-ġenituri ma jafux se jiġri minn uliedhom u m'għandhomx is-serħan tal-moħħ li saru l-preparamenti biex tiġi mħarsa s-saħħa tat-tfal. Id-deputat nazzjonalista fakkar kif kienu l-allima li salvaw is-sitwazzjoni meta l-Gvern ma kienx prepara lura f'Marzu u kienu huma li ħadu l-inizjattiva biex it-tagħlim seta' jkompli. Minn dan jidher li l-Gvern ma tallem xejn. L-Oppożizzjoni kienet attiva matul dawn ix-xhur fejn anke organizzat konferenzi b'akademiċi b'nies esperti ħadet l-idejat. U jien sa dalgħodu stess sa qabel ma ġejtaw biex nagħmel din il-konferenza, kont ukoll qiegħed f'laqgħat mal-stakeholders. Jien nagħmel laqgħat regolari, nitkellem, inżomm kuntatt. U l-idejat tiegħi hawnhekk, ma ngħidilhom li huma tiegħi jew ta' sħabi hawnhekk, huma l-idejat li ġbarna minn dawn in-nies. Din hija sejħa ta' dawn in-nies aħna qegħdin nitkellmu fuqhom. U bir-rispett kollu jekk aħna maħniex se noqogħdu fuq l-esperti. Fuq min tridna noqogħdu, jien ma nipprovax nilagħba ta' espert fejn minix. Imma jekk għandi l-esperti, jien noqgħod fuqhom, jiena policy maker, jiena politiku, jien nirrappreżenta l-aspirazzjonijiet tan-nies. U l-verità hi illi hemm barra hemm xewqa kbira biex it-tfal imorru l-iskola, però nuqqas kbir ta' serħan il-moħħ. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borch-Knight u l-Minority Leader fil-Kunsill ta' Birkirkara Justin Schembri.